Wara li ma saritx is-sena li għaddiet, ittellet b'suċċess it-12 edizzjoni tal-Fun Run b'risq il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Matul din l-attività li tellet fit 68 belt u raħal ħadu sehem aktar minn 7,000 persuna. Dalgħodu għan News 7 fil-Pjazza taż-Żejtun fi seta' jinnota bosta nies u għaqdiet lesti u mimlijin enerġija għal Fun Run u spjegawna għala deċidew li jagħtu il-kontribut tagħhom. Għaliex iddeċidejt li tuħu sem fil-Fun Run? Biex niċċalaq ftit u biex naħu pjaċir u ndur iż-żejtun. Biex nejnu bħal dejjem. Hija ħaġa sabiħa jiena kull sena ili mmur mill-bidu u tħossok healthy u tuħu pjaċir li qed tagħmilha anke għal ħaddieħor. Dejjem nagħmilha. Allura tħajjarna li ħajamluha pajjiż tiegħi hu. Għax huwa ġest nobli ħafna u ta' min jgħin. Nagħti dak li nistgħu. Edna li ħanidħlu f'din il-Fun Run nejnu l-lokalità, però mhux hekk biss imma nkomplu nejnu il-Malta Community Chest Fund. Jekk ma jkun tagħmel il-Fun Run, il-President ma jkollux fondi biżżejjed biex kun jista' jgħin dak li huma l-naqs ix-xortjati minnha. Għalhekk sabel li tipparteċipa. Kienu bosta wkoll il-parteċipanti fuq erba' saqajn li sirqu x-xena u ġibdu l-attenzjoni huma u jakkumpanjaw l-istidien tagħhom waqt din il-mixja madwar ir-raħal jew belt tagħhom. Minuti qabel beda l-avveniment tant mistenni fiż-Żejtun, dan l-istazzjon irnexxielu jisraq mument mal-President Malti George Vella li tkellem dwar il-Fun Run partikolari ta' din is-sena. Ħatidher differenti għax ħatkun imkissra biċċa biċċa, però m'hemmx dubju li l-messaġġ ħajasal iktar fil-lokal meta n-nies qegħdin jaraw numru ta' nies bil-frokkijiet tal-Fun Run jagħmlu l-mixja dalgħodu. Għaliex għax qegħdin waslu l-messaġġ li din l-idea ta' solidarjetà issa mxert iktar Malta kollha llum u għawdex. Għal Piżwieten attenda wkoll il-Prim Ministru Robert Abela li kien akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Abela u bintom Georgia May. Kemm huwa importanti li nibqgħu solidali ma' dawk li aktar għandhom bżonn u l-element tal-empatija li nifmu lil kulħadd li ngħadru lil kulħadd u li nkunu hemmhekk ta' appoġġ. It-tieni messaġġ l-importanza tal-eżerċizzju fiżiku. Illum aktar minn qatt qabel dik it-tema importanti li nisħu fuq għaddejna minn pandemija l-importanza li tħares saħtek. U t-tielet punt it-teħid tal-vaċċin. Kieku mhux għall-vaċċin maħniex qegħdin hawnhekk illum. Kien hawnhekk li l-Prim Ministru Malti ħeġġeġ lil Maltin u Lawċin biex jieħdu l-vaċċin kontra l-COVID-19 u jibqgħu iwieġbu għas-sejħa tal-awtoritajiet tas-saħħa biex nieħdu il-booster. Preżenti fosthom kien hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u l-Arċisqof Malti Charles Scicluna. Raħal ġdid kienet il-lokalità li kellha l-akbar konkorrenza b'aktar minn 500 persuna jipparteċipaw u fosthom kien hemm residenti mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin kif ukoll il-komunità Musulmana. Intant f'San Anton uffiċjalment intemmet din l-attività fejn fisem il-Gvern il-Ministru Bajrin Kamilleri preżenta donazzjoni ta' 15,000 euro u stqar kif dawn il-momenti joħroġ biċ-ċar il-qalb kbira tal-poplu Malti u Għawċi. Filwaqt li l-President fakkar fl-appuntament annwali li jmiss tal-Istrina huwa sostna l-fondazzjoni qed tgħin il dawk il-persuni fil-bżonn ġurnata wara ġurnata u għaldaqstant ħeġġeġ biex l-għajnuna tingħata dejjem u mhux f'jum wieħed biss.